Investigazzjoni li saret mill-Ombudsman dwar xogħolijiet irregolari mill-Aġenzija Infrastructure Malta fi triq id-Daħla tas-Sienja Triq San Ġwann Bosco Sqaq il-Mużew f'Ħaddingli sabet li dawn ix-xogħolijiet bdew qabel ma kienu awtorizzati minn Transport Malta u qabel intbagħtet il-commencement notice dwar il-permess ambjentali għaż-żbir u l-qlugħ tas-siġar lill-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi. L-ilment kien tressaq mill-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent u t-tibdil fil-klima Robert Kutajjar wara li fit-2 ta' Ottubru tas-sena li għaddiet Infrastructure Malta bdiet xogħlijiet f'dawn it-toroq, xogħlijiet li twaqfu wara diversi ilmenti minn bosta residenti. Iżda mbagħad dawn ix-xogħlijiet reġgħu bdew fl-14 ta' Ottubru bil-qlugħ ta' siġar. Il-kontroversja komplet meta l-proġett reġa' twaqqaf għal darb'oħra sakemm tkomplew fit-22 ta' Marzu ta' din is-sena għalkemm reġgħu twaqqfu għal madwar 3 ġimgħat bil-protesti li saru fil-post. Meta bdew ix-xogħlijiet kien hemm ħafna ilmenti minħabba li xi sidien u residenti ma kinux ġew avżati u minħabba kwistjonijiet fuq permessi dwar siġar, ħitan tas-sejjieħ u strutturi ta' valur storiku li setgħu jintilfu fl-inħawi. Ir-rapport tal-Ombudsman saħaq ukoll li t-tibdil tal-att dwar il-protezzjoni tal-ambjent għandu jiġi konkluż malaj kemm jista' jkun u għandu jikkorpora wkoll perjodu ta' sospensjoni tal-permessi ambjentali pendenti. Ir-rapport tal-Ombudsman aċċenna wkoll fuq l-importanza ta' one-stop shop sabiex iċ-ċittadin ikun informat tajjeb u sabiex il-multi li jiġu imposti kontra entitajiet tal-gvern ma jissarfux biss fit-tranzazzjoni interna. Dal-aħħar rapport tal-Ombudsman li huwa ċamata għall-gvern ta' Robert Qabela wasal wara li l-Oppożizzjoni tagħti wkoll raġun dwar xogħlijiet illegali li saru f'Kemmuna, fil-Marsa u fiż-żona tal-Victoria Lines.